Qari mill-Evanġelium qaddess skont San Matteo. F'dak iż-żmien, Ġesù qal lid-dixxiepli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawarlu lieħor ukoll. U li l-min ikun irid itellek il-qorti u joħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd tiġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati li l-min jitolbok u ddawwarx spallejk li l-min ikun irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal: ħobb lil-għajrek u wobod lil-għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom: ħobbu lill-edewa tagħkom u jitolbu għal dawk li jipperseguitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smawiet. Għax hu itella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin, u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq minn mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mela perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Ikun jaqbel kieku din il-parti tad-diskors tal-muntanja, nibdew nimmeditaw fuqha propju mill-aħħar vers, minn vers 48. Kunu mela perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Ħafna nies orrif bħalma kienu Sokrates, Platun, Aristotile, Konfuċjus, Mark Aurelio, Thomas More, Machiavelli, Descartes, Pascal, Kant u oħrajn, ħafna minn dawn kollha biex ngħidu hekk kitbu letteratura filosofika kbira dwar kif jaħsbu li wieħed għandu jgħix perfett. Għal ħafna nies tkun perfett ifisser ma jkollokx mart. Għal ħadd ieħor ikollok figura sabiħa, attraenti, atletika. Għal ħadd ieħor tkun perfett ifisser ikollok ħafna ittri wara ismek. Imma għal Alla tkun perfett ifisser tkun ħanin bħalu. Sidna Ġesu Kristu mal-bijatitudnijiet imbagħad mad-dekalogu mal-10 kmandamenti u mas-sejħa tagħna li jagħmlilna permess tal-Magħmudija biex inkunu xhieda tal-verità issa jixtieqna inkunu perfetti.
U din ix-xewqa mhijiex kif ngħidu aħna xi ambizzjoni u daqs hekk, le, imma Ġesù jixtieqna nkunu perfetti għal raġuni waħda u waħda biss. Bħalma u perfett missierkom li hu fis-smewwiet. U din ir-raġuni mhijiex raġuni kwalunkwe. Ġesù qed jgħidilna isma' Alla missierkom huwa perfett. Dak kollu li tagħmlu għandkom tagħmluh f'din il-perfezzjoni. U dak kollu li tagħmlu għandkom tagħmluh għad unur Alla u xejn aktar. Kunu perfetti bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewwiet. Fuq dil-art, x'inhi l-ħajja perfetta? Skont Sidna Ġesù Kristu. X'perfezzjoni jurina Alla l-Missier. L-Vanġelu jibda hekk. Smajtu dak li ntqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Din il-liġi nsibuha fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 24. Issa hawn min jaħseb li din hija liġi bbażata fuq il-vendikazzjoni. Jien nagħtik daqqa, u inti allura tpattijieli billi it-tieni daqqa. Pratikament dan huwa s-sentiment vendikattiv ta' ħafna mill-gruppi kriminali. Sentiment li dom katina ta' kriminalità li tkompli sejra sakemm l-ispirtu ħażin ta' vendikazzjoni ikompli jippossiedi il-persuni involuti. Iva. Fuq livell superfiċjali din il-liġi fit-toraħ tista' tinftijem hekk. Nafu li fi żmien Mosè madwar 1450 sena qabel Kristu, il-poplu tal-Alla kien qed jgħix bħala tribu fost ħafna tribujiet oħra fl-inħawi tas-Sinaj. Meta din il-liġi u xi liġijiet oħra kienu daħlu fil-ħajja tal-poplu tal-Alla kienu liġijiet ġusti. Meta niflakru li il-poplu tal-Alla bħala tribu faċilment seta kien maqbut mill-liġi tas-slavaġġ, min ikollu l-aktar saħħa jieħu r-raġun. U mhux l-ewwel darba li persuna kienet tisraq xi ħaġa mingħand ħadd ieħor u ieħor meta kien jinduna kien ipattijilu b'mod esaġerat. Mela, din il-liġi nistgħu ngħidu hija s-sissien li fuqha inbniet il-famuża liġi proporzjonali. Jiġifieri inti tirċievi lura daqs kemm ikunu ħadulek. Il-kastejk m'għandux jissupera id-dannu magħmul. Ma nistgħux ngħidu li din mhix sistema tajba, anzi, il-liġi tal-proporzjon hija biex ngħidu hekk l-ewwel pass lejn il-ġustizzja. Il-qrati tad-dinja demokratika suppost jimxu fuqha, titħallas skont xogħlok, kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin. Veru dawn il-liġijiet refew il-popli minn stat ta' selvaġġ għal stat ċivilizzat. Imma, mhux għall-istat kif xtaqu Alla. Ir-rivelazzjoni ta' Alla ġiet motija bil-mod il-mod. Iva, teżisti rivelazzjoni essenzjali, jiġifieri dik dogmatika u ma tinbidilx, bħalma huma l-10 kmandamenti, u teżisti wkoll rivelazzjoni mhix essenzjali, jiġifieri liġijiet li Alla xtaqhom biss għal ftit ta' żmien, bħalma fil-fatt huma dawn il-liġijiet li għadna kif smajna. Alla xtaq li il-poplu tiegħu jikber u jeduka ruħu bil-mod il-mod sakemm kellu jiġi Sidna Ġesù Kristu u jagħtina l-liġi definittiva. Il-liġi li verament xxebbaħna ma' Alla. Jidinna l-Evanġelju imma jien ngħidilkom biex ma teqfulux il-ħażin, imma min jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek il-lemini dawwarlu l-ieħor ukoll. Sant'Agostinu jagħmel osservazzjoni sabiħa fuq dan il-vers jgħidilna li l-Evanġelju
ma jgħidx min jagħtik daqqa fuq wiċċek, imma jgħid min jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek il-lemini dawwarlu lieħor ukoll. Jgħid Sant'Agostinu il-lemini tal-wiċċ iħares lejn Alla u xxelluk lejn id-dinja. U jkompli jgħidilna li min jagħtik daqqa minħabba it-twemmin tiegħek falla u għalhekk juri li hu iżeblaħ lil Alla, jien turih ukoll ħaddek lieħor biex turih li mill-unuri tad-dinja int ma jimportakx. Jkompli l-Evanġel jgħid u min irid iħarkek biex joħodlok il-libsa għad il-mantar ukoll. U jekk xi ħadd idejqek mill-wieħed mur miegħu tnejn. Min jitolbok għatih u min irid jissellef minn għandek iddawwarlux wiċċek. Dawn huma tliet pariri sbeħ ħafna biex jgħinuna nixbħu lil Alla. Li jiġu wara xulxin. L-ewwel wieħed min irid iħarkek biex joħodlok il-libsa għad il-mantar ukoll. Ekku, ma nkunux marbuta mal-ġid tad-dinja. It-tieni parir u jekk xi ħadd idejqek mill-wieħed mur miegħu tnejn. Ekku, uri sabar, uri paċenzja. U t-tielet wieħed min jitolbok għatieħ u min rrit jissellef min għandek iddawarlu xwiċek. Ġifiri, tinjoraċ lanqas bil-ħarsa tajnejk lil-min jitolbok għajnuna. Ekku, ġesu imur l-lem mill-liġi li nsibu fil-ktib tal-Levitiku għajn għal-għajn u sinna b'sinna. U dam biex jenna nifmu tassew aktar lil-Alla u lil-bniedem. Skont Ġesu, il-liġi tal-Levitiku kella tkun biss l-ewwel tarġa biex tilħaq il-qdusija. Imma ma kellix tkun dik definittiva, għax fil-fatt il-liġi tal-Levitiku tpatti il-ħażen bil-ħażen. Jekk aħna nwiġbu għal-ħażen bil-ħażen, ħanispiċċaw ħżiena għax inkunu qed nimitaw lil-ħażen. Aħna bħal nisara rridu nimmiraw għal dak li bil-merti tagħna ma nistgħu qatt nilħqu. Imma bi sforz sinċir ta' fidi nissuperaw din il-liġi proporzjonali u nsiru tassew tempju qaddis ta' Alla. Il-liġi ta' Mosè tibqa' biex ngħidwek bl-istandards tal-bniedem imwaqqa' tal-bniedem imwaqqa fid-dnub. Imma fil-ħsieb ta' Kristu aħna ħlejja maħluqa xbija tal-Alla u mifdija bil-grazzja tiegħu. U għalhekk għandna nġibu ruħna tal-preferuti ta' Alla. Fl-Antik Testament bajrek kienu jifmu biss in-nies ta' ġensek. Ekku meta l-Vanġelu jgħid smajtu x'intqal ħobb lil lajrek u wobot il-ladu tiegħek. Psalm 139 jassumi li l-mibeda għal nies ħżiena hija aċċettata. Fil-fatt hekk jgħid Psalm 139 mhux li kont teqret il-ħżiena u Alla, mhux li l-qattila jitbedu minni, nies li bqer kontrik joħduha li għal xejn kontriku umu, kemm nobodhom mulej lil dawk li jobodug u kemm nistmellhom lil dawk li umu kontrik bimibeda mill-akbar nobodhom għalija huma edewwa tiegħi. Naturalment, kif qed qabel dan l-atteġġjament ta' mibeda juri il-bniedem ta' Alla li għadu qed jikber, għadu qed jiżviluppa u għadu ma rċevix il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu. Fil-fatt, ekku, issa Kristu jitlobna imma jien ngħidilkom, jgħid l-Evanġelju, ħobbu l-edewwa tagħkom, itolbu għal dawk li jagħmlu għalikom. Biex tkunu uliet missierkom li hu fis-smawiet li tella ix-xemx tiegħu fuq il-ħżiena u fuq it-tajbin u jibgħat ix-xita fuq in-nies sewwa u l-ħatjin. Ġesu jikmandana li inħobbu lill-edewwa tagħna u dan biex nixbħu lil Alla li jsawwab il-grazzji tiegħu fuq kulħadd bħalma x-xemx u x-xita jaħkmu lil kulħadd. Issa, fil-lingwa griega hemm l-inqas
disa' kelimiet differenti sabiex jitkellmu minn tipi differenti ta' mħabba. Agapao hija l-ogħla waħda. Agapao hija l-ogħla imħabba. Dik li bl-Ingliż isejħula unconditional love. U propju huwa dan li jagħmel il-kliem ta' Kristu partikolari u diffiċli ħafna. Mhux tal-li Ġesù qed jidilna biex inħobbu lill-edewwa tagħna, imma qed jidilna sabiex lill-għadu inħobbuh bl-ogħla imħabba, għax propju din il-kelma jusa hawnhekk l-Evanġelju. Ħobbu l-edewwa tagħkom itolbu għal dawk li jagħmlu għalikom. U min huma l-edewwa tagħna? Min huma l-edewwa tagħna? Min huma dawk li jippersegwitawna? Ma ninsewx illi l-akbar edewwa li jippersegwitawna huma l-ewwel qabel kollox aħna stess. Ħafna drabi iva aħna nistgħu nkunu l-akbar edewwa tagħna nfusna. U dan meta ma ngħix issewwa. Għax illum jew għadha żgur ħambati l-konsegwenzi. Jiena nista' nkun l-għadu tiegħi nnifsi meta nieħu post Alla fid-deċiżjoni tiegħi, fl-ambizzjonijiet sfrenati tiegħi u niġġustifikahom bħalli kieku ġejjin minn Alla. Imbagħad ukoll meta nobot li ħadd ieħor għax niġġudikah l-għadu tiegħi, jiena nkun qed nieħu post Alla li huwa l-uniku imħallef għax il-verità kollha hu jafa u ħadd aktar. Għalhekk għandi nitlob sabiex Alla jgħinni naraf li l-nifsi u mbagħad nitlob għal kulħadd. L-aktar għal dawk li jfixkluni ħalli Alla jagħtini l-erf tiegħu u nkunu kapaċi ngħixu fis-sliem tiegħu. Ekku kellu jkun sidna Ġesù Kristu li jgħallimna bħajtu stess il-liġi ta' Alla. Ħobbu li xulxin bħalma ħabbejtkom jien. U Ġesù ħab bl-ogħla tip ta' mħabba sal-mewt. Minn fuq is-salib qabel ma jmut Kristu ilissen missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ekku Kristu jaħfrilna għax għalkemm għandna r-rida ħilsa biex nagħmlu dnub. Imma ma nafux eżatt il-kruwa ta' dnub, dan ma nafux. U għalhekk aħna qatt ma nistgħu niġġudikaw imma Alla biss proprju għalhekk Kristu għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Alla jitlob minna imħabba għal kulħadd mingħajr distinzjoni għax hu fuq kulħadd jitfa x-xemx u x-xita. U mhux lakemm aħna nġibu ruħna bħal Alla għax huwa diffiċli immens għax in-natura tagħna hi bħal kull ħaġa li jekk taqa' l-isfel ħadd inżel u mhux ħadd itla' l fuq. U jekk titfaħħal fuq anke b'saħħa tremenda f'mument minnhom ħadd inżel l-isfel żgur. Imma jekk nifissaw ħarsitna fuq il-wieġ tal-kurċifiss Alla jenna żgur inħobbu kif jixtiequ. Jekk b'qalbna niedma nkunu disponibbli tassew għal grazzja ta' Alla li Alla joffrilna fis-sagramenti u fl-Evanġelju imxandar iva aħna nirċivu l-qawwa tal-imħabba divina u ngħixuha ma' ħadd ieħor. Jidinna l-Evanġelju għax jekk tħobbu lil min iħobbkom xi ħlas għandkom. Ma jagħmlux hekk l-axxerin ukoll, ġifieri dawk li jiġbru t-taxxa l-għexur, il-pubblikani. Hawnhekk Ġesù jagħmel osservazzjoni interessanti għax isemmi lill-pubblikani li fajnejn in-nies ma kinux jidhru tajbin għaliex minħabba s-serq fil-ġbir tat-taxxi. Tonu Kristu rid jgħid, jekk intom tħobbu lil dawk li jaqdukom għax bil-fors u li fuqhom għandkom is-saħħa, saħħa nsitra li tisur huhom, xi ħlas jistħu ilkom, xi ħlas ħakkom. Ekku, hawnhekk Kristu jkompli jikkonferma li l-imħabba bħala agapao hija tassew aċċettabbli quddiem Alla. L-Evanġelju jgħidilna u jekk issellmu lil ħudkom biss li tkunu xi tkunu għamiltu żejjed,
ma jamluħx dan il-pagani wkoll. Id-dixxipi ta' Kristu ma jistgħux jikkuntentaw ruhom b'dak li għalina jidher normali. Aħna li m'għamdin fi Kristu ġejna m'għamda mhux biss bl-ilma imma fl-Spiritu Sant. U għaldaqstant li mħabba tagħna trid tkun frott ta' din il-konsagrazzjoni tagħna lill-Alla. L-Evanġelju jispiċċa kunu mela perfetti bħalma u perfett missierkom li ju fis-smawit. Tidher hawnhekk mal-ewwel id-differenza bejn dik il-persuna li tagħmel il-karità imma ma temminx falla bħal xi ħud tal-NGOs u dik il-persuna li tagħmel karità għax temmen falla. Aħna li nemmnu nagħmlu karità biex nixbħu lill-Alla, dik hija r-raġuni. U għalhekk niġbdu minn Alla is-saħħa kollha biex ngħixu il-perfezzjoni. Jiena fit-tjubitek nitma mulej, ifraħ qalbi Alla jnuna tijek, nani li l-mulej għalġit li jammilli, Psalm 12. Dinja l-antifna, propi ta' seba ħadd fuq l-epifanija, li bija niftħu il-qoddisa. Infaħru li l-Alla, tal-ola ġit li Alla jaqsammana, li mħabba infinita tiegħu li tinżel fuq kull wieħed u waħda minna, imma mhux biss. Jagħtina l-għajnuna tal-grazzja tiegħu li nħobbu kif iħobbu. Amen. Domine, in tua misericordia, exultavit cor meum in salutare.